Anthony Borg ta' 35 sena li jgħix il-Marsa baqa jinżamm arrestat wara li ċaħad li kellu diversi tipi ta' droga fuqu. U għatressa il-qorti s-sibt fejn intqal kif wara tfittxija f'daru allegatament instabu droga kannabis u metadon flimkien ma' 10 grammi ta' kokaina u 10 grammi ta' eroina. Il-prosekuzzjoni argumentat li l-ammont ta' droga li instab jindika li ma kienieċ għall-użu personali tal-akkużat. Id-difiża notat li l-akkużat għandu storja twila ta' abus mis-sustanzi. Iżda li prosekuzzjoni oġġezzjonat għat-talba tal-ħilsin mill-arrest minħabba li għatem min irid jagħti x-xhieda tiegħu fil-każ. Borg baqa' jinżamm arrestat u l-prosekuzzjoni ntalbet tippreżenta x-xhieda fis-seduta li jmiss. Jean-Claude Cassar ta' 21 sena inħeles mill-arrest wara li ċaħad li ma norax il-kundizzjonijiet li imponiet fuqu il-qorti għaliex ma kienx lura d-dar fil-ħin stipulat lilu u ma kien mixli wkoll possess sempliċi ta' kannabis. Id-difiża notat li l-imputant ma kienx id-dar minħabba ċirkustanzi li ma kinux fil-kontrolli tiegħu u fil-fatt kien fi triq lura lejn id-żar. Għalit ukoll li kellu punt 2 ta' gramma kannabis fuqu ma kienx hemm dubju li kienet għall-użu esklusiv tiegħu. Il-qorti laqgħet it-talba tal-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet, fosthom li Cassar m'għandux isifer u ma jistax jikkommetti reat ieħor. Xavier Aġus ta' 43 sena nħeles mill-arrest wara li ċaħat li seraq minn ħanut. Fil-qorti kien spjegat li l-pulizija daħlilha rapport ta' serqa ta' diversi għodda minn ħanut partikolari. Wara l-investigazzjoni tal-pulizija waslet għad-dar ta' Aġus fejn jidher li ġiet elevata xi għodda. Meta d-difiża talbet tal-ħelsien mill-arrest, il-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba natura gravi tal-akkużi u l-biża tal-intralġ tal-provi. U qalet li l-investigazzjoni dwar il-każ għada għaddejja. Aġus ingħata l-ħelsien mill-arrest ta' bażi ta' depożitu ta' €500 u garanzija personali ta' €2000.